Ċensinu u Van Gogh huwa ktieb bl-avventuri ta' Ċensinu maħsub għat-tfal. Din il-pubblikazzjoni ħelwa ħarġet bl-għajnuna tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu u minn barra li għandha tgħin fil-qari fiha wkoll laqta artistika. Ċensinu u Van Gogh, lejl imsaħħar, lejl sabiħ, dlam xita, sħab u riħ, qamar kwiekeb safranija, sema mdawwal kollu dija. Ftaħt it-tieqa ħanara bajnejja, fuq siġġu poġġa Vincent dejja, xaru aħmar daqna ħamranija, għal siġlek, mis u sidrija. Biċċa kbira jiġuni idejat, jew xi ħsibijiet, pereżempju f'dal-każ fuq Van Gogh. Nibda naħseb fuqhom, ġieli matul il-lejl jew hekk, frodhom nikteb il-poeżija, nikteb ħafna stejjer forma ta' poeżija għat-tfal. Ċensinu trid intiru fil-kuluri, qalb leli ibżewa bil-fjuri, intiru qalb il-qamħ safrani jħaxwex, naraw li l-bidwi jiżra fl-għabex. L-għan tiegħi kien li t-tfal, speċjalment ta' eta żgħira 7 snin, 8 snin, nurihom min kien Vincent Van Gogh. U permezz tal-istorja jistgħu jaraw il-pittura fl-istess l-avventura tat-tifel jiġri minn pittura l-oħra. Ċensinu huwa tifel bid-Downs, għalhekk jilbes il-flok għandu numru 21 li huwa abbinat mal-kromozom 21. Issa Ċensinu jħobb ħafna l-pittura, bħalma jħobbu ħafna tfal u li huma kreattivi u jħobbu jpenġu. U dan it-tifel jiddeċiedi li jtir ma' Vincent Van Gogh fil-pittura tiegħu. Pereżempju nistgħu naraw ħitir fil-pittura Starry Night, The Yellow Bedroom. Il-pittura hija il-background tal-istorja. U fija qegħdin niskopru il-masterpieces ta' Vincent Van Gogh. Tirna l-fuq għal ġas mewwiet, għal plirħula ġol bliet, fuq il-pont għal mewċi ħabbat, li fuq il-bajja id-dajja sisabbat. Għalhekk li ta' forma ta' poeżija peress li jkun hemm ir-rima, it-tfal aktar jiftakru l-lingwa u tista' tintroduċi vokabolarju ġdid, aktar jista' jkun hemm gost tal-qari meta jkun hemm poeżija miktuba. Smajna melodija ferriħija ġo teatru Geġwiġija, imbagħad waqafna ġo kafè għal biċċa kejk u panina u te. Tani fjuri sofor sbieħ ġo vażum faġ gris fil-qiegħ. Issa mmorru nistriħu d-dar għalli taf x'in sar. L-illustrazzjonijiet huma importantissimi f'dan il-ktieb għax Vincent Van Gogh kien pittur, jiġifieri il-background tal-istampa hija parti mill-istorja, parti integrali mill-istorja. Intfajt malajr fis-soddajjien, fil-kamra dejqa b'żewġ bibien. Vincent ħareġ barra fil-ġnien, ipitter dinja kollha l-wien. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.